B'investiment ta' kważi €2 miljun, Stewart Healthcare ġabet 18 vettura biex waslu pazjenti għal terapija fost l-oħrajn fl-Isptar Keringrek u l-Isptar Ġenerali Tawdex. B'5 karozzi f'Għawdex u 13 oħra f'Malta, dawn il-vetturi qed jieħdu post vetturi antiki li kienu ilhom jintużaw mill-1992. Fi kliem wieħed mix-xufiera li ilu għal dawn l-aħħar ġimagħtejn iwassal pazjenti bil-vetturi l-ġodda, is-servizz li qed jingħata lill-pazjent huwa ta' kwalità. Id-differenza hija enormi għal kulħadd. L-ewwel ma nsemmu huwa l-pazjent. Il-pazjent qed jara differenza enormi. Llum il-ġurnata għandna vetturi li huma kollha magħmrin bl-arja kondizzjonata fejn qatt ma kellna qabel karozza bl-arja kondizzjonata. Għandna iktar vetturi qegħdin inġibu iktar ammont ta' persuni. Daħlu wkoll xufiera ġodda, ħadu taħriġ neċessarju biex qegħdin noffru servizz mill-aqwa. Fost il-vetturi hemm ukoll karozza li tintuża f'Għawdex għall-emerġenza magħrufa bħala Rapid Response Vehicle. Huma madwar 100 pazjent, ħafna minnhom anzjani, li ta' kuljum jużaw dan is-servizz ta' trasport biex jieħdu xi kura fl-isptarijiet f'idejn Stewart Healthcare. Bil-fatt li issa dawn il-vetturi huma mamra sew u aktar aċċessibbli, Stewart Healthcare tajt li dan huwa eżempju ċar ta' kif il-kumpanija medika qed tittejjeb l-infrastruttura fl-isptarijiet f'Malta u f'Għawdex.